F'lejliet il-Milied is-soċjetà tal-MUSEUM bil-għajnuna tal-Kunsill lokali organizzat purċissjoni tal-bambin fil-bliet u l-rħula kollha Maltin u Għawċin. One News żar l-Imsida fejn apparti l-purċissjoni bil-bambin Ġesu mit-tfal, ittella programm speċjali fuq iz-zuntier tal-Knisja ta' San Gużepp. Il-programm kien jikkonsisti minn diversi rakkonti, qari ta' poeżija, rakkonti osra u messaġġi spiritwali l-koll relatati mal-Milied. Ta' kumpanja dan il-programm binijiet ta' żmien dawn il-festi kienet il-banda ta' San Gużepp tal-Imsida stess, fejn il-bandisti ta' semhom b'mod volontarju. It-tfal li pparteċipaw kienu kemm subien kif ukoll bniet. John Sapjano, ek superjur u l-lum il-ġurnata jgħin lis-soċjetà tal-Mużeum Misidjana għalilna li din il-purċissjoni akkumpanjata ma' dan il-programm fl-Imsida ilha ssir mill-1911. Spjega kif dan il-programm permezz ta' kliem spiritwali u l-ħeġġa li juru tfal waqt din l-attività, in-nies preżenti jieħdu magħhom id-dar il-paċi ta' Ġesu. Bej poeżija, bej kant, nagħmlu dawk il-ġiex kelmietek, ikunu kelmiet spiritwali, nagħmluhom kemm jista' jkun osra u li jinftehmu. Dan waħda minnhom. Imbagħad anki l-ħeġġa ta' tfal u l-istudju, in-nies jiġu għax hemm it-tfal jisimgħu u bekk jaħdu magħhom il-paċi ta' Ġesu bambin id-dar. Din kienet it-tielet sena li l-programm ittella fuq iz-zuntier tal-Knisja ta' San Gużepp tal-Imsida. Fis-snin ta' qabel dan il-programm kien isir f'postijiet oħra, fosthom fil-kappella tal-Kunċizzjoni fl-Imsida stess.